Ejdut li fl-aħħar jiem kien hawn xi theddida partikolari għas-sigurtà ta' Malta ma kinux ikkonfermati mill-Ministru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. F'kummenti lil One News, il-Ministru Abela qal li fid-dawl ta' dak li qed jiġri madwar id-dinja, il-pajjiż qed jieħu l-miżuri ta' sigurtà meħtieġa anke mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Iżda dan ma jfissirx li għandha tinħoloq biża' mingħajr bżonn. Jien għadni ġej mill-laqgħa tal-Ministru tal-Intern fejn naturalment id-diskussjoni iffukat anki fuq l-ixxu tat-terrorizmu u importanti ħafna li aħna nkunu koordinati bejnietna bħala pajjiżi fil-qsim tal-informazzjoni u anke f'azzjonijiet li nistgħu nieħdu, azzjonijiet li pereżempju ma nħallux li ċertu messaġġi via l-internet pereżempju jibdew jgħaddu minn post għal ieħor fejn tidħol anki l-ixxu tat-terrorizmu. Carmelo Abela spjega kif deċiżjonijiet li ttieħdu fl-Armata fl-aħħar jiem huma riżultat ta' proċeduri interni fejn mhux l-ewwel darba tinħass il-ħtieġa li jkun hemm bidla fil-mod kif ikunu armati s-soldati. Però finalment nerġa' ngħid li m'hemmx lok ta' allarm, sempliċement irridu noqogħdu aktar attenti għas-sitwazzjoni preżenti u naħseb jiena il-poplu li tisegwi anke aħbarijiet li jsiru barra minn Malta, aħna huwa fl-interess tagħna li nkunu aktar attenti għas-sitwazzjonijiet kollha u x'hekk.